Bdew jitwaħħlu l-ewwel 14,300 pjanta minn total ta' 27,600 li se jagħtu ħajja u kulur lill-itwal ġnien vertikali f'Malta fil-Marsa Hamrun Bypass. Dal-investiment ambjentali ta' €500,000 se jagħti l-ħajt tal-konkos twil 350 metru, aktar mit-tul ta' 3 grounds tal-futbol. Jekk it-temp jippermetti, ix-xogħlijiet kollha mistennija jkunu lesti x-xahar id-dieħel. Il-kuntratturi tal-proġett ramaw l-istruttura speċjalizzata ta' dan il-ġnien vertikali b'materjal riċiklabbli li ma jagħmilx ħsara lill-ambjent. L-istruttura fiha wkoll sistema ta' tisqija awtomatika imqabbda ma' ġibjun taħt l-art u twaħħlu wkoll kameras ta' sigurtà. L-inġinier Robert Schembri spjega li qed jintużaw mal-15-il speċi ta' pjanti biex joħolqu diżinn b'kuluri differenti ta' weraq u fjuri. Il-pjanti differenti li intużaw għal żewġ affarijiet, waħda l-kulur u l-oħra texture differenti. Kif qed taraw il-kuluri differenti joħolqu effetti, joħolqu pattern fuq il-ħajt u wkoll biż-żmien meta jibda jbdew l-istaġuni se jkun hemm il-fjuri differenti għaliex il-pjanti jagħmlu fjuri fi staġuni differenti. Fi żjara fuq il-post it-tnejn filgħodu, il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia qal li l-kunċett ta' ġonna vertikali se jkompli jikber tul is-sena li ġejja, kif hemm maħsuba 3 proġetti oħra f'żoni industrijali u ieħor f'Kordin. Fakar kif minn Jannar il-kunsilli lokali wkoll jistgħu japplikaw għal dawn il-proġetti u jħaddru il-lokalitajiet tagħhom. Qed nistiednu l-Kunsill Lokali biex huma ikollhom l-opportunità biex iħaddru wkoll jagħmlu vertical green walls u qed intuhom il-105% tal-ispejjeż, ġifieri l-ispiża kollha plus ukoll il-maintenance li jkollhom bżonn. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Borg qal li Infrastruttura Malta hija aġenzija li tisma' u taġixxi u fakkar fl-investiment li sar fil-Marsa Hamrun Bypass biex tonqos il-konġestjoni tat-traffiku. L-ewwel ma ħolmu n-nies illi naħu traffic minn hawnhekk. Naħu l-konġestjoni investejna fl-infrastruttura, illum din it-triq hija triq illi tiflaħ iżjed karozzi b'tali mod illi ma jkunx hemm bottlenecks. Imma mbagħad ridna li dan il-ħajt illi ġie format ħajt gris nagħtuh il-kulur. Infrastruttura Malta qed tikkollabora wkoll mal-Istitut tal-Arti Kreattiva tal-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija biex parti oħra tal-istess ħajt issir post għal wirijiet tal-arti fil-beraħ. L-ewwel xogħlijiet artistiċi se jitwaħħlu x-xahar id-dieħel.